L-aħbar li l-pjattaforma diġitali ta' Twitter se tinxtara mill-imprenditur biljonarju Elon Musk għal prezz ta' 44 biljun euro intlaqet b'reazzjonijiet diversi minn bosta li jsegwu l-iżviluppi fid-dinja diġitali. Twitter mhuwiex l-akbar pjattaforma fl-industrija b'madwar 220 miljun persuna li jagħmlu użu minnu ta' kuljum meta kkumparat ma' aktar minn biljun u nofs utent ta' Facebook. Minkejja dan Twitter jippreżenta lilu nnifsu bħala l-pjattaforma ewlenija għall-aħbarijiet mill-ewwel u huwa użat minn fost l-aktar persuni influenti minn politiċi sa ġurnalisti sportivi. Elon Musk li huwa l-moħħ wara s-suċċessi tal-kumpanija Tesla u SpaceX stqar li permezz tax-xiri ta' Twitter se jkun qed jagħmlu bastjun tal-ħsieb ħieles. Madankollu din l-istqarrija ma niżlix tajjeb fid-dawl l-Unjoni Ewropea qed timbotta għal aktar responsabilità għal dak li jxerred fuq tali pjattaformi u fid-dawl tal-atteġġament ta' Musk fuq Twitter fil-passat. Martin De Battista li huwa espert fit-teknoloġija u lettur fil-qasam spjegalna kif l-aħbar se tkun qed tolqot lid-dinja diġitali. De Battista nnota r-reazzjoni ta' wħud dwar kif l-istqarrija ta' Musk tista' timpatta l-kontenut li jkun qed jixxandar fuq il-pjattaforma. Diġà kien hemm min qed jgħid isma' d-direzzjoni ħajkun iktar miftuħ, ħajkun inqas ċensura pereżempju, ma da ħajfisser li ħajkonna iktar fake news fuq it-Twitter milli kellna qabel, dawk il-miżuri li ttieħdu minħabba il-fake news li kienet ikun hemm, il-miżinformazzjoni kbira li kien hemm fuq social media, dawn il-miżuri se jitneħħew, mhux se jibqgħu jittieħdu, dawn huma mistoqsijiet leġittimi li inti tagħmel meta jkollok sit ġdid ta' kumpanija bħalma Twitter. Martin De Battista esprima interess b'mod partikolari f'se jkun qed jiġri mill-eks President Amerikan Donald Trump li ġie mwaqqaf milli jagħmel użu mill-istess pjattaforma. Rigward il-leġiżlazzjoni mbuttata min-naħa tal-Unjoni Ewropea, De Battista tkellem dwar kif il-kontabilità hija ta' priorità b'multi kbar f'każ li l-azzjonijiet ta' dawn il-kumpaniji ma jimxux mal-liġijiet li huma suġġetti għalihom. Fil-Stati Membri tal-Unjoni Ewropea di hija inizjattiva importanti ħafna, imma mhuwiex daqshekk faċli li inti ssib il-bilanċ għax fejn ħatagħlaq x'imkien inti tista' wkoll taffettwa ħażin lil min ġenwinament jixtieq juża l-mezzi tax-xandir. De Battista laqba appell li lil minnu s-sit tal-pjattaforma li wieħed juża għandu dejjem jipprattika l-kawtela fil-kontenut li jikkonsma.